Aktar minn 1500 ruħ fil-qasam tal-gaming u l-kreattività se jkunu f'Malta f'Settembru li ġej biex jattendu għal wieħed mill-akbar avvenimenti fid-dinja fil-qasam tal-ekonomija diġitali. Magħruf bħala Trojan Horse, l-avveniment huwa kullana ta' attivitajiet kreattivi u informattivi fuq skala dinjija li ser isiru taħt saqaf wieħed fiċ-ċentru għall-Fieri u l-Konvenzjonijiet l-MFCC. Dan l-avveniment internazzjonali ġie relokat għall-ewwel darba f'Malta mill-Portugal permezz ta' Gaming Malta, fondazzjoni tal-Gvern u l-Awtorità Maltija tal-Logħob li għandha lan li tippromuovi lil Malta bħala ċentru ta' eċċellenza fis-settur tal-gaming. Is-Sur Ivan Filletti, uffiċjal fi ħdan l-entità, qal li dan l-avveniment ilu jsir sa mill-2013 u jiġbor fi ħdanu l-aqwa mħoħ fil-qasam. Kif tista' tgħid hija konferenza, hija wkoll summit ta' l-iktar nies kreattivi fl-ambjent diġitali li ħajjiġu Malta u ħajamlu ġimgħa hawnhekk f'workshops, lectures, etc. biex jitalmu minn esponenti kbar tal-industrija kif ukoll għandhom javvanzaw il-karriera tagħhom. Is-Sur Filletti jistqar kif din l-għażla ta' Trojan Horse hija turija ta' kemm pajjiżna mexa l quddiem fis-settur tal-gaming u llum huwa ċentru dinji ta' dan is-settur. Qal li ma kienx biċċa xogħol faċli tikkonvinċi lill-organizzaturi jirrelokaw f'pajjiżna minn pajjiż kbir bħalmu l-Portugal. L-ecosystem li għandna Malta fil-gaming, fis-settur tal-diġitali, il-kreattività u l-ambjent kollu li joffri Malta biex ikun tista' tgħid id-dar il-ġdida tat-THU. Dan l-avveniment se jittella bejn l-24 u 29 ta' Settembru li ġej u għalih mistennija attendu aktar minn 1500 delegat minn madwar id-dinja. Is-Sur Filletti qal li permezz ta' dan l-avveniment Malta qed tkompli tippożizzjona lilha nnifisha fil-qalba ta' dan is-settur. Tfisser edukazzjoni. Dan jagħmlu ġimgħa ta' workshops, ta' lectures minn nies prominenti fl-industrija biex ikomplu javvanzaw il-karriera tagħhom, okay? U wkoll qed nippożizzjonaw il-Malta bħala ħab fejn hemm it-talent fejn dawn l-affarijiet kollha jistgħu jsiru. Is-Sur Filletti qal ukoll kif Marzu li ġej se jkun hawn f'pajjiżna Steve Wozniak, kofundatur tal-kumpanija dinjija Apple, flimkien ma' Steve Jobs. Dan se jinġi f'pajjiżna mill-Gaming Innovation Group biex ħareġ u jagħti lezzjonijiet lil ħaddiema tal-grupp. Iżda huwa qal li l-fondazzjoni qed taħdem ukoll biex ma jkunux biss dawn il-ħaddiema li jgawdu mill-ħiliet ta' dan l-inġinier. Biex ukoll nassiguraw li il-bibin tagħhom għal ma' Steve Wozniak ikunu wkoll miftuħin għall-istudenti tal-MCAS, tal-istudenti tal-Università li huma interessati fis-software development u anke fl-innovazzjoni biex ikunu jistgħu jifhmu u jisimgħu at first hand il-Steve Wozniak li huwa tista' tgħid ikona ta' Silicon Valley u kien co-founder tal-Apple fuq l-esperjenzi tiegħu. Iżda f'Settembru ser ikunu ir-rappreżentanti tal-akbar kumpaniji fl-era diġitali bħal Supercell, Riot, Nordeus u oħrajn li ser ikunu preżenti f'Malta għal dak li hu meqjus bħala wieħed mill-akbar avvenimenti dinjija fid-dinja ta' 3D, il-VFX u l-video gaming.